Il-Gvern nieda dokument tal-konsultazzjoni pubblika bil-politika tiegħu għas-settur tal-avjazzjoni ċivili f'pajjiżna għas-snin bejn l-2022 u l-2030. Din il-politika tidentifika 5 għanijiet prinċipali: dik li tissaħħaħ il-kapaċità tas-settur bħal riżors uman li jitkattar il-kontribut ekonomiku li s-settur diġà qed jagħti lill-ekonomija, it-tisjieħ tas-sinerġiji u l-impenn ta' dawk kollha involuti fis-settur, it-tisjieħ tal-qafas legali u regolatorju u tkabbir tas-settur b'mod sostenibbli. Biex jintlaħqu dawn il-5 għanijiet, il-politika tidentifika aktar minn 20 miżura, fost l-oħrajn aktar taħriġ tekniku professjonali, aktar ħidma fuq riċerka u innovazzjoni u riċerka fuq l-opportunitajiet li toffri l-Gżira Awċija. Il-Chairperson tal-Kumitat Konsultattiv tal-Avjazzjoni Carmen Novella qal li permezz ta' din il-konsultazzjoni pubblika miftuħa sa 28 Ottubru kulħadd għandu ċans jgħid tiegħu fit-tfassil tal-Politika Nazzjonali għall-Avjazzjoni Ċivili. Fl-antik konna nifhmu biss airlines li qed itiru lejn Malta u minn Malta. Illum barra dawk l-airlines għandna ajruplani u flotot irreġistrati f'Malta, għandna kumpaniji li qegħdin jagħmlu maintenance, repairs u overhauls, għandna kumpaniji li qed jittrenjaw piloti, hemm ħafna attività. Allura meta tibda tara l-attività qed tikber, inti tkun trid tajt il-policy tiegħek għax meta xi ħadd jiġi biex jinvesti f'pajjiżek, irid ikun jaf inti id-direzzjoni tiegħek fejn isejra. Il-Ministru responsabbli mis-settur Ian Borch fakkar kif qabel il-pandemija dan is-settur kien ħaddem 5,500 ħaddiem, iġib u jieħu minn u lejn pajjiżna 7 miljun passiġġier u jiġġenera ma' 6 miljun euro fl-ekonomija. Dan huwa settur importanti li jkompli jaqgħad lil pajjiżna mal-komplement tad-dinja għaliex in-nies għandha bżonn illi tivvjaġġa fuq xogħol, tivvjaġġa fuq turiżmu, tivvjaġġa fuq saħħa u anke l-merkanzija li tinġar permezz tal-ajru fost mezzi oħrajn ta' trasport bħal dak tal-baħar. U issa għandna l-politika tagħna, il-politika fejn in-nies jafu, l-investituri jafu, l-awtoritajiet jafu x'inhi l-politika tal-Gvern fuq dan il-qasam, fuq dan is-settur.